Il-ħbieb tiegħi. Min barra il-mama, il-papa u dawk li jiġu minni, jiena għandi ħbieb oħrajn, ħbieb żgħar bħali, għax jien għadni żgħir u l-ħbieb tiegħi jridu jkunu żgħar bħali. Inkella jekk ikunu kbar, kif jilagħbu miegħi? Ma jafux jilagħbu bit-toys tiegħi? It-tfal żgħar mhux hekk, idumu ħafna miegħi għax iħobbu l-logħob li nilgħab jien. Ġieli niġġieldu, imma aħjar le għax jekk niġġieldu ma nibqgħux nilagħbu iżjed flimkien. Il-ħbieb insibhom fit-triq fejn noqgħod, niltaqa' magħhom l-iskola u fejn nitgħallem id-dottrina. Il-ħbieb tiegħi naf x'isimhom u huma jafu x'isimni. Inkunu flimkien fil-ġnien fejn immur nilgħab. Jiena nħobbhom lill-ħbieb tiegħi u meta xi ħadd minnhom ma jkunx jiflaħ, nistaqsi għalih lill-mama tiegħu. Inkun irrid li jgħaddilu malajr biex noqogħdu ħdejn xulxin, nitkellmu u nilagħbu. Imma l-ikbar ħabib tiegħi u Ġesu, kemm nixtieq li kien joqgħod ħdejna biex nilagħab miegħu kuljum, biex inkellmu u nisimgħu jkellimni. Lil Ġesu jiena nkellmu meta rrid, filgħodu f'nofsinhar u fil-għaxija, meta ngħidlu xi talba. Dejjem nitolbu li rrid noqgħod miegħu u li rrid nibqa' miegħu għax qatt ma nkun ferħan daqskemm meta niftakar li Ġesu qiegħed ħdejja. U veru Ġesu li jiena inħobbok ħafna.